gvern li għandu 35 membru u jirnexxielu jġib biss 34 vot mill-bankijiet tiegħu huwa gvern illi tilef il-maġġoranza. Kien minn din il-premessa li Jospeh Muscat fuq il-programm Dissett tal-interpretazzjoni ta' kif qegħdin l-affarijiet bħalissa. Mistoqsim il-ġurnalist Reno Boġejja dwar kemm kienet posta il-mozzjoni ta' sfiduċja fil-gvern, Jospeh Muscat qal li l-Partit Laburista żgur kien fuq in-naħa tajba tal-istorja u li l-Prim Ministru tilef il-maġġoranza politika u morali. Jgħid li l-unika soluzzjoni issa hija xejn ħlief elezzjoni ġenerali u li kull dewmien ieħor fosthom lill partit Nazzjonalista jara kif ser imur fl-elezzjonijiet lokali huma lob perikolus. Ma din mhux l-ikbar opinion poll li ħajkonna fil-pajjiż fuq. Il-pajjiż mhux opinion poll għandu bżonn. Il-pajjiż għandu bżonn elezzjoni biex jidaħħal iċ-ċertezza. Jekk il-Prim Ministru irid joqgħod jilgħab biex jagħmel opinion poll f'nofs il-pajjiż, joqgħod jilgħab. Imma dik hija responsabilità tiegħu li jagħmel dan il-lob. Ħajħallas il-poplu xi miljun u nofs biex nagħmlu din l-opinion poll expensive ħafna biex imbagħad jagħmel l-istrateġiji tiegħu il-Prim Ministru. Mela, la darba sejrin fil-elezzjonijiet għal nofs il-pajjiż, il-Prim Ministru naħseb li għandu responsabilità li jieħu deċiżjoni li tmur lil hinn minn sempliċement l-interessi tal-partit tiegħu. Jekk irid jilgħab dak il-lob, jilagħbu kemm irid, aħna lesti għal kull eventualità. Ta' assigurazzjoni li l-Partit Laburista ser ikun lest għall-isfida elettorali. Aħna dejjem konna u għadna u nibqgħu preparati għall-elezzjonijiet ġenerali. Iktar ma jgħaddi żmien, aktar inkunu preparati. Jgħid li l-Partit Nazzjonalista diġà beda jlesti ruħu għall-elezzjoni b'att ta' pjaċiri u ħruġ ta' permessi, iżda hu jinsab konvint li l-elettorat mhux ser ikun impressjonat u iktar kemm ser jgħaddi żmien, iktar ser jara ċara l-istampa ta' Prim Ministru igranfat mal-poter. Minnaħa l-oħra l-Partit Laburista ser ikun qiegħed jippreżenta ruħu bħala bażi ta' moviment. U dan moviment jidher ċar li jinkludi fih elementi tant differenti tas-soċjetà fejn mhux qegħdin inħarsu dak x'kien jivvota fil-passat jew ma kien jżomm fil-passat, imma x'nistgħu nagħmlu flimkien fil-futur. U għalhekk ħatibda era ġdida, kif bdiet era ġdida fil-fema tiegħi fil-71, kif bdiet era ġdida fis-87. Naħseb nistgħu nibdew era ġdida. Moviment jgħid Jospeh Muscat li ser ikun imexxi minn tim kapaċi u kompatt li jassigura stabilità u jġib il-progress. F'pajjiż fejn l-istat jibda jservi bis-serjetà l-irwol tiegħu ta' għajnuna fejn hemm bżonn mingħajr ma jidħol fuq il-libertajiet tal-individwu. L-istat m'għandux ikun hemmhekk biex jindaħallek x'tagħmel. L-istat għandu jkun hemmhekk biss meta inti għandek bżonnu u li ssibu fil-mument tal-bżonn. L-istat ma jindaħallek x'tagħmel. U żgur li jindaħallek x'tagħmel l-istat. U żgur li jindaħallek. Taxxa żgur ġifieri. Le, l-taxxi, mhux qed nitkellmu dwar taxxi. L-istat m'għandux jindaħallek u joqgħod jiġġudikak dwar l-għażliet ta' orjentazzjonijiet sesswali tiegħek, m'għandux joqgħod jindaħallek x'tip ta' familja tkun qiegħed trabbi, għandu jidħol biss fl-standards u fejn għandek bżonn tiegħu. L-istat ma għandux ikun il-big brother, imma għandu jkun hemmhekk bħala biex jagħmel ix-xibka soċjali dak li nemmen.